Tnieda bozz ta' liġi li sejra twaqif ta' kumitat ġdid dwar il-ħatriet pubbliċi tal-Kamra tad-Deputati. Biex issa meta jkunu se jsiru ħatriet pubbliċi, il-Ministri responsabbli jkunu obbligati jieħdu l-parir tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Iffurmat minn 5 membri, 3 rappreżentanti tal-Gvern u 2 tal-Oppożizzjoni, il-Kumitat se jmexxi smih parlamentari dwar il-persuni nominati mill-Ministri u jagħti pariri lill-istess Ministri. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Owen Bonnici qal li l-għanewlieni tal-Kumitat u għali kabbar id-demokrazija f'pajjiżna. Għandna naraw diversi drabi pajjiżi Ewropej li jagħmlu skrutinju qabel isiru ċertu ħatriet. U Malta li aħna qed naspiraw għall-eċċellenza se tkun ukoll eċċellenti f'dan ir-rigward u ħandaħlu l-ewwel darba riforma storika fejn il-Gvern qabel jinnomina chairperson għal awtoritajiet regolatorji ewlenin u ambaxxaturi mhux tal-karriera se jkollu l-obbligu li jieħu parir mill-Parlament. Il-Bank Ċentrali ta' Malta, l-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji, tat-Trasport, tal-Ippjanar, tal-Ambjent, tal-Artijiet u tat-Turiżmu huma fost entitajiet governattivi oħrajn li l-ħatriet li jsiru fih danhom se jgħaddu minn dan l-iskrutinju. Lista li miż-żmien għal żmien tista' żżid magħha kwalunkwe entità oħra għajr dipartimenti tal-Gvern. Dan l-abbozz ta' liġi mhuwiex iżolat, iżda jingħaqad id-fit ma' liġijiet oħra bħal tal-whistleblower u tal-finanzjament tal-partiti li dan il-Gvern daħħal bilan li tissaħħaħ id-demokrazija ta' pajjiżna filwaqt li tiżdied it-trasparenza.